Il-ċermen tas-CNI Karmenu Mifsud Bonnici għalli Malta jaħtieġ li tibda tajna biex jiqa' fil-ġlied. Malta, aħna jedna m'għandix tibqa' tintuża bħala post strategiku għall-gwerra. Immezza wkoll li għandna Malta nużawha bħala post strategiku għall-paċi. Għalli hemm min għandu interess li l-ġlied ikompli għal ixlan tal-kumplot għadu ma ntlaħax. U għalli l-Kostituzzjoni ta' Malta ma tippermettix il-pajjiżna jservi ta' bażi militari. U l-Prim Ministru għandu żball meta jgħid illi jess inħalli l-option open. L-Avukat Karmenu Mifsud Bonnici għalli pajjiżna jrid jiddiżassoċja ruħu iddeskriva l-pożizzjoni falsa illi ħadet il-ġnus maquda. Dwar il-pjan evakwazzjoni Mifsud Bonnici għalli Malta użatu bħala skuża biex waslu ajruplani militari tal-SES u Delta. Intant fl-qaf il-każin nazzjonalista ta' ħaltarxin, l-eks president u kap nazzjonalista Eddie Fenech Adami għalli pajjiżna għandu jaċċetta li jintuża bħala bażi militari. Fl-istess diskussjoni, l-eks president Ugo Mifsud Bonnici għalli għall-ewwel u ma kienx jaċċetta li fil-Kostituzzjoni Malta tintrabat li tkun neutrali u non allineata u ma tintużax bħala bażi militari. Fis-sas ħin iżda għal huwa tajjeb għal Malta li tibqa' barra mill-gwerer għaliex pajjiżna sofra ħafna meta kien bażi għall-Ingliżi.